Jiena qabel qatlu l-Defni Caruana Galizja. Ma konċ konxu fil-verità li n-nies kienu jittajru b'karozza bomba b'regolarità għaw. Iġswet jarma l-monti ta' Birkirkara, ma konx nirrealizza li jtnix pajjiżek jien. Ħanħu naqas punt żgħira. Għax inti parti mill-NGO Repubblika u Repubblika spiex ta' lan tagħha huwa li jkollna governanza deċenti li jkun hawn it-tnaqqis tal-korruzzjoni. Però il-proġett meta niġu għal il-popolarità qiegħed ifalli. Għalfejn taħseb li qiegħed ifalli? Għal daw raġunijiet differenti, ġifieri multipliċità ta' nistgħu tagħmlu aħjar. X'mintom x'tagħmlu? Le, kieku nafu x'nistgħu nagħmlu aħjar nkunu qed nagħmluh nassigurak. Però li żgur ma nista' nagħmlu huwa illi nagħmlu zokkor fuq il-mediċina li jidrilna li għandna nieħdu. We're not gonna make it taste nicer. Ġifieri waħda kull darba niftħu ħalqna naqalaw tajjira. Dal-aħħar għadna, per eżempju, isma' fil-verità f'Malta għandu jkun hawn kriżi politika bħalissa. Meta taħseb kriżi politika taħseb intuittivament taħseb xi ħaġa ħażina. Però dinha bħal meta jkollok ġlieda mal-mara. Kultant titgħaddi minnha għaliex hemmhekk biex ikollok katarsi jrid ikollok kriżi. Aħna niġu grey listed mill-FATF, mill-Financial Action Task Force dal-pajjiż. Tiġi medda l-infrastruttura, il-vijabilità ekonomika sħiħa tal-pajjiż. Kwota il-Ministru tal-Ġustizzja jgħid fil-Parlament, m'għadha xorta ħaterġa' titla' x-xemx ta' mur fucking obsor. Hiroshima, l-għada tal-bomba ukoll telat ix-xemx. Imma l-fatt li ħadd titla' x-xemx ma jirriflettix fuq li Hiroshima kollox kien sew l-għada. Anzi tirrifletti fuq il-fatt li l-bqija tal-univers huwa assolutament indifferenti għal kondizzjonijiet li tfajna lil nfusna fihom, illi x-xemx sa tibqa' titla'. L-bqija tad-dinja se tibqa' tinjorana jekk se nibqgħu ngħidu u le hawn kollox sew. Daw qatta nazzjonalisti ndannati ta' Simon Busuttil. Imma naf li għat l-speċaj ma nixtieqx mhux se nitfgħu zokkor mal-mediċina, jekk il-mediċina morra u m'hemmx tagħmel, però ma taħsibx li hemm li għandkom rwol li tipperswadu speċta l-elettorat, mhux qed ngħidlek fil-kuntest ta' elezzjoni, ta' qed ngħidlek fil-kuntest ta' ħsieb kollettiv. Ma taħsibx li speċta tinħass din li tal-Occupy tal-Repubblika hemm daw speċta hemm dal-echo chamber għaddej, hemm ftit hemm daw l-Ingliżati li ma jappellawx għal ħafna nies li għandkom bżonn tipperswadu, anke l-fatt anke l-fatt li inti tikteb l-Ingliż. Jien naħseb li fakit għandek penna tajba ġattielek. Però naħseb l-aktar nies li inti għandek bżonn tikkonvinċi mhux bl-Ingliż ħajaqraw sewa u inżid ma dik li jiena għadni kif kelli taħdida miegħek pjuttost twila li jexet li tixet li inti għandek Malti perfettament tajjeb, iktar minn diċenti speċta. X'inhi l-għażla speċta hemm element ta' virtue signaling fiha l-affari. Ta' virtue signaling. Ara. Ħaġa, jiddispjaċini l-imperfezzjonijiet tiegħi jirriflettu fuq il-kawża. Le, imma dawn mhumiex imperfezzjonijiet permanenti, ġifieri da mhux qed ngħidlek isma' kemm int qasir. Ma tistax tista' tbiddilha, ġifieri le, perswas għandna l-mark hemmhekk ġifieri għandu 4 pjanijiet tista' ngħidulek wara fuq il-bejt il-pjanijiet nefasti tgħaddi tal-mark. Imma din hija xi ħaġa li anke il-popli d-divorzja naqra minnha biex ta' li billi qed nikkritikak mhux qed nikkundannak għal xi marġin x'ismu. Per ġenwinità jiddispjaċini. Le, u n-nuqqasijiet tiegħek però dawn mhumiex nuqqasijiet permanenti biex ta' li għadha tikteb artiklu bil-Malti mhijiex xi ħaġa biex ta' li tanti diffiċli li ħajkollok alla taqla kelwa u tiktbu biha. Tifhimni? Le, jiena
Għajd li arroganti, pero ma nasibx li għandi għalfej nitlob skuża li nikteb bl-Ingliż. Le, mux Nuża is-saħħit tiegħi, jiena ammiratur kbir. U mux qed ngħidlek u għattilek fl-ewwel 5 minuti tal-intervista tgħid li I'm blowing smoke up your ass, però jiena ammiratur kbir tal-Malti tiegħek. Jiena qatt ma smajt rap fajti, però ġifieri nies bħalek u nies oħrajn nammirhom minħabba s-sena tal-Malti illi nammira u nistqar nejra liha. Però għandek Malti fucking tajjeb, man. L-Inglis tiegħi aħjar. U allura nuża dak li iktar b'saħħti fih, u dak li iktar komdu fih, u dak li iktar kreattiv fih. Hija għażla stilistika u artistika. Però in my defense ħafna minn dak li nikteb jinqaleb għal Malti 50 sigħat wara, ġifieri il-website tiegħi għandha l-bandiera Maltija u jisu daqs 60-70% ta' kull ma nikteb huwa maqlub għal Malti. Probabbilment minħabba nuqqas. Min jitraduċih? Volontira, wieħed l-iktar imma min jgħinu. Li ma jistax jissemma xemmen xogħol ieħor, però mod volontarju jitraduċi għal Malti u Malti tajjeb ukoll. Però qatt ma tippubblikhom daw. Kollha huma fuq il-website tiegħi. Le jiena naf imma mill-insegwi li tella fuq il-Facebook dejjem bl-Ingliż, rajt. Ġili kun iċċerjat bil-Malti wkoll, però jimxi ħafna inqas. Ma jisalx għandek aktarx bil-Malti. Dak affarijiet li jiġru wkoll. Ara, inti semmejt numru ta' affarijiet. Għandna l-obbligu li nipperswadu, assolutament, għandna l-obbligu li nipperswadu. Jekk aħna sempliċement namlu dak li namlu, l-kampanji li namluhom biex infakru lil nfusna kemm għandna raġun, mela allura ma nix għalfejn nipprovaw nipperswadu, nipprovaw nilħu l-udjenza, nipprovaw nsibu u fil-verità, fil-moment tal-kriżi, fil-moment ta' rikonoxximent nazzjonali tal-importanza, xaħat bħalek daħħal swajk fajnu u għalla volja Manuel Delija, xorta għammur protesta u ħafna nies ġew. Iġviri tara minna illi ma qtajniex qalbna mill-Maltin, għaliex hemm għadna, għax li kien għal naqtaw għadna l-Maltin namlu kif attinti, u ġviri mor nippakjana nasbu għal rasna, u ma xafejn sifru, ma namlu xaħġa oħra. Ma qtajniex qalbna li dal-messaġġ nistgħu waħsluh u li huwa l-sinċerità tiegħu tasal, però hemm ħafna barrieri għalih. Hemm il-kultura li l-verità skomda ma tix tismagħha. Jien ngħidlek xi ħaġa. Mela immedjatament wara l-qatlet Defni Caruana Galizja jien ma kontx attivist, però inti taf jgħu nies li huma missjonarji bħala attivisti, veterani, jagħmlu ħajjithom il-ħin kollu di. Kellek il-Mari Briguglio għaw f'dan is-siġġu, imma ħafna oħrajn. U jien mort protesti li organizza ħaddieħor, ma organizzax protesti jien għaliex ma kontx wieħed li organizza l-protesti, kont mort għalihom għax kien hemm missejħa. Però wara dawk ix-xarej ta' saħna immedjata ta' wara l-til ta' Defni Caruana Galizja, ħafna minnhom, biex nitkellem għall-marita ġifieri, ma ħafna minnhom bad qalu wara issa let's go on to the next issue, speċi li għaddiet għamilna l-protestana u mietet, għax issa n-nies se titlef l-interess. Jien hemmhekk sirt attivist, x'inhu jien? Ma nbidel xejn minn qatlet Defni. Sallum, Jannar ta' wara, nqatlet f'Ottubru qegħdin f'Jannar. U jiena ktibt fuq il-blog fuq il-Facebook tiegħi, għattara xbin, illum is-16 ta' Jannar. Ora Defni tal-aq 3 xhur mejta, jiena u l-mara sejrin nagħmlu fjuri fuq il-monument bħala forma ta' protesta. U ġew 50 luħ. Xar wara rġajt għamilta, u ġew 100. Xar wara rġajt għamilta, u ġew 200. U għamilna żmien qatt ma tlirna fuq mill-400, ġieli tiġi ġurnata sabiħa fis-sajf u konna 800. Imma ħafna drabi 200, 100, xar, wara xar, wara xar, wara xar. L-ispiċċaw jodduna bimġienen, u mbonniċi qabad kampanja, qabad impjegati jitlu fit-3 ta' filgħodu biex ineħħulna dak li konna qed nagħmlu qudiem il-belt. Kuljum neħħihom 500 darba kelli nfittxu l-qorti u nerbaħlu kawża kostituzzjonali biex nitħallew nibqgħu nagħmlu sempliċement protesta bil-fjuri, all right? Doddewna bimġienen u konna 200 ruħ kollox. Kull xar. U xaħat
kuljum, xi wħud kuljum ipoġġu fjura, ineħħu ilhom jerġgħu ipoġġu. Ġieli 3 darbit kuljum. Però mbagħad meta f'Novembru tal-2019, sentej u xahar wara, Keith Kembri irrifjuta li jixed fil-kawża ta' Simon Busuttil u ċeda dik il-kawża tal-libel, the penny dropped. U n-nies qalu, mela forsi ma kienx qed tikdeb Defni, forsi kelli raġun. U aħna il-100-200 li bqajna d-dejjim biha meta kulħadd kienet jodna b'miġnun. Għajjatna lin-nies u 4 tim wara dik ix-xhieda ġew 5,000. U meta kien hemm bżonn mbagħad li timmobilita n-nies, l-Invictus, dak li kulħadd ħaseb li qatt ħadd mhu se jmissu, 6 ġimgħat wara Joseph Muscat kellu jirriżenja. Mela allura veru ir-riżultat huwa frustranti, meta taħseb qiegħed fi echo chamber mhux qed nipperswadi. Però il-konsegwenzi hija wkoll li qiegħed hemm illi minflokok mhux qed tħalli s-silenzju u l-vojt, illi għalkemm ħafna nies dak li ma jridux jisimgħu, jew għax mhux jemnuk, jew għax m'intix kredibbli, jew għax int antipatku, jew għax ma jridux jaħsbu fuq dal affarijiet għax, jista' jinsa nagħmel. But there comes a time, u ġrat, f'Novembru u Diċembru tal-2019, fejn għax kontem kull xahar, għax kontem kull jum, għax bqajt teqret, all right, minn għalik, frustrata għax taħseb, bqajt fliko, in-nies qed jisimgħu. U meta jirrealizzaw, isma' nista' nagħmel xi ħaġa. Nista' nagħmel xi ħaġa u ġew u waqgħu il-Joseph Muscat. Waqgħu il-Joseph Muscat, dak li ma seta' jwaqqgħu ħadd u xejn. U ħanejdlek biex ma nħux il-krettu u ma nieħdux il-krettu aħna ta' Repubblika u l-Occupy Justice. Ma kienux dikinhar li reżenja Joseph Muscat. Ma beżax u min neħħieħ il-Ministri ta' madwaru għax raw jinnaft 18,000 fruħ salarjali. Għax dak kienu jgħidu 18,000 nazzjonalistu, għak ikunu 100,000 xorta ħanibqgħu minn fuq. Imma raw 20-30 ruħ illi kienu jafu li dejjem bivvutaw Labour f'ħajjithom. Jien tkellekaw f'da s-siġġu lil Marka Milleri. U għallek, bil-kwotazzjonijiet għallek, jena fil-graffiti żgur ma kienx hemm nazzjonalisti, kien hemm jew laburisti jew tal-alternattiva. Graffiti hemm kienu. Il-graffiti ipparteċipaw f'dawk il-protesti minkejja l-antipatija li għandu għalija u għal nies bħali li jarawna elitisti, li jarawna bl-Ingliżati, li jistmerruna, però qablu li kellna raġun u kif raw il-dawk, kif raw dawk l-20-30 ruħ ritratti illi jarfuhom daw mhux nazzjonalisti. Hemmhekk irrealizzaw il-persistenza ta' Joseph Muscat fil-poter issa kienet qed tikkontamina is-support base tagħhom. U allura l-unika ħaġa li tinkoraġġini u li tgħidli minkejja li tgħid kif mhux qed jifhmu, kultant hekk tajt u tajt imma mhux frott xi umiltà żejda, frott il-fatt illi finalment when it matters and it may not matter dikinhar tal-elezzjoni. Mhix qed nikkampanja l-Partit Nazzjonalista, l-Partit Nazzjonalista jista' jikkampanja għalih innifsu u. Kif bħal ta' Defni Caruana Galizia di, the measure of how right she was and how correct she was. Il-mod kif taħt kellha raġun jew ma kellix raġun. Mhuwiex bil-fatt li konsegwenza ta' dak li rapportat rebaħx jew tilifx l-elezzjoni Joseph Muscat, jew żidx il-voti jew naqqas. Il-veru huwa għandu l-valur tiegħu intrinsikament minnu nnifsu, indipendentement minn kif jinfluenza l-elettorat u minn kif jinfluenza l-voti. U allura dan mhux għas intellettwali. Veru iktar faċli tkun jien illi ngħid li nħoss mingħajr il-bżonn ma nagħmel kompromessi, u iktar diffiċli tkun kap tal-oppożizzjoni, iktar diffiċli tkun politiku, tittamel kompromessi titmaddejaq in-nies, trid f'Malta tagħmel dak li għal kull partit ieħor fl-Ewropa, fl-Ewropa Demokratika, u effettivament impossibbli li ġib 50% tal-voti. Veru, naċċetta. It's easier to be me. It's not easy. Allora ma tħoss il-ġibda li terġa' tmur fil-PN?
li ħanajlek għal-fejs biex ta' forsi tista' tkun xi ħaġa li wieħed jirraġuna li tagħmel sens. La, mistoqsija differenti għandha tkun. Taħseb li l-pjen qatt ikollu ġibda li jkollu lilek ma saqajk u risposta hija lek. Ġifieri ibda minn hemm. Veru qed nikkontemplaw xi ħaġa mhux tal-li ipotetika tal-li hija eskludibbli. Ġifieri Ma nasibx li hija interament eskludibbli, onestament ma nasibx li hija interament eskludibbli. U jekk forsi mhux inti bħala a front-facing person għal-raġunijiet kollha li tkellimna dwarhom illum. Li ma titlax il-klab tal-boċċi tal-rendi fil-kumitat. Mhux ħalsafik, rendi jien. Ma nafx. Ma nafx il-klab tal-boċċi. Dak ta' wara l-mina. Fis-sens, mela, minna li fl-Istatut ta' Repubblika MDA u li ma tistawx tkunu partit politiku jew xi ħaġa. Li ma nistawx nibbekjaw partit politiku, li ma nistawx nibbekjaw kandidatu, li ma nistawx nkunu aħna.